On the road tiġi mwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' X-Science Design Center, Cookie Team, RM Design, Virtu Ferries, Gemini Hair and Beauty Salon, Centro Moda u Sonex. Nilqakom fit-tieni parti tagħna tondrox taqtim fakkarkom fil-Facebook page tagħna. Għamlulna like nieħdu gost li nkabru l-paġna tagħna u hemmhekk anke intom tkunu tistgħu taraw diversi features jew inkella karozzi interessanti li jkunu ħerġin ġodda f'dika l-paġna tagħna. Però jiena għaddu t-tieni u l-aħħar parti tagħna tondrox. Lura t-tieni parti tagħna on the road, which familjari għaliex ġili kien kemm il-darba ovvjament fuq il-programmi tagħna on the road, anke miegħi fuq ir-radju nogħos nitkellem ma' James Fenek, illi ovvjament jappartieni għal klabb tal-Land Rover biex naqra. Land Rover Owners Club Malta. Mhux għax ikkumplikata, ma xejn twil. Xejn twil l-ismijiet, allura ħejja ma nieħdu żbalji. Biss ħanitkellmu ftit ma' James attivitajiet illi għaddew diġà. Kif se naraw anke mill-filmati u tieħdu sehem ħafna attivitajiet għalhan filantropi wkoll. Mela, waħda mill-attività li għaddit ftit ilu kienet fil-ewwel weekend ta' Ottubru, kienet il-Land Rover Fest li kienet għal dis-sena minni għal l-Inspire. Kienet suċċess kbir għax n-nis ħadu pjaċir, saret ġewwa l-SMK, ġewwa trakka tal-SMK ta' għali, fejsi l-autocross demolition, eccetera, moturi, ovvjament. Importanti. Inti, il-moturi, musa ninsa semmi omlok. Ma t-tendejni, xaħna kena bike ride. Kena il-bike ride il-ħatif, għanser tal-Pink October u koll, għax impossibli. Kena ħafna attivitajiet dak il-weekend. Vaj, u notte bjank, notte bjank, ġima kena konċert. Eżatt. Però dak u s-sabiħ ta' Malta dal-axħar, ħafna affarijiet, ħafna affarijiet. Kultant, ma t-tħawat fejset u għurjaw dak. Biss, deret li kienet suċċess, anke mill-Facebook li bdejt nara. Iva, nis konkorrew. Nies dis-sena wkoll ħadna gost għax ġew nies li m'għandhomx Land Rover jew ħanajdu hekk. Mhumiex forsi dilettanti tal-Land Rover, ġew nies ġifieri daħlu jaraw, eċetera. Però ħadu gost jaraw. Ħadu gost jaraw. Kien f'post ċentrali ta' Għali, tinsiex il-ħadd ta' Għali għandek il-Monti, għandek il-ground tal-futbol, għandek l-adventure park dak li kun ġibit tfal bil-familja. Piknik. Piknik, eccetera. Allura, u daħal it-temp, favorixxi ħna, mhux bħal ġimgħa ta' wara li kien bil-maltemp. U saret kellna barra kien hemm l-static show, kien hemm xi stands ta' xi kumpaniji, eccetera u dan. U ġewwa ġo trakka sar l-offroad. Kienet armata, kien hemm biċċ articulation, dak li ngħidu tal-konkos, eċetera u da. U kulħadd ħa pjaċir, kien hemm show ukoll mill-klib tal-ħabs tal- Kienet interessanti wkoll. Sezzjoni K9, iva. Tipprova ti kombina. Tipprova ddaħħal ftit affarijiet biex dak li jkun. Tagħmlu aktar milli. Tagħmlu aktar milli. Kien hemm dimostrazzjoni wkoll żgħira ta' informazzjoni u kienet utla ħafna. Min għant l-effru li daw dejjem jgħinuna, nixtieq nsemmihom minn hawn nirringrazzjhom l-Emergency Fire and Rescue Unit u taw informazzjoni fuq First Aid li għandu x'jaqsam ma' nies li jkunu ġol garax qed jaħdmu. Jien naf inti taf x'inhu ma l-affarijiet, pereżempju waqt li kalla ħares qatt kimika jew battidek. Alla daw huma interessanti għax nies tal-Land Rover kulħadd toħobb baba żi mittideh. Farka welding, fine egg, hija faċli ħafna tara ħafna bajn waħda fis-sens. Dan huma affarijiet ma tkunx taf x'ta taqbad tagħmel. Eżatt, ekku. Kienet interessanti. Biss il-ġimgħa l-oħra kif rajtu tkellimna mal-ħabib tiegħi Bandi u dwar illi dak illi se jiġri propju għada il-3 ta' Novembru fejn se ssir dawra bil-vetturi 4x4. Intom bħala klabb ma' klabb oħra u nħeġġu l-pubbliku, se jiġri eżattament għada. Mela, dina se nintaqgħu ġewwa Birżabbuġa. Fejn roundabout? Fejn Freeport. U minn hemmhekk se nitilqu nagħmlu r-rajd dejjem 4x4, importanti, ġifiri kull min għandu 4x4, mux Land Rover biss din. Ġifiri, din mux għet n-organizzaw aħna bħala klab, din għet tiġi organizzata minn Marigold, aħna mistidnin u ovvjament għan iħdu sem, minna għan ħedġeċ kemm il-membri tagħna, kemm il-pubbliku min għandu 4x4 biex jiġi
Nitel, jieġi hemmek u jagħti l-kontribut tiegħu dina u għal nobli wkollu nafu l-Marigold ġifieri Pink October, November, eċetera, eċetera. Ekku, ekku. Din se nitilqu minn Birżabbuġa u nibqgħu tilgħin sa ċirkawha. Naqdu l-vapur ta' Għawdex, nitilgħu Għawdex, ġifieri f'lofsinhar naqdu l-vapur ta' Għawdex, nitilgħu Għawdex u mbagħad. Jidilli għandu il-Rumin sen nifqom. Eżat, eżat, eżat. Għandu il-Rumin. Bat minn emmek, minn eriti u koll, emmek, minn eriti u għamal familja. Pero jasabie, pero importanti kif għalilkom James, għalli naddu għal-feature il-Limis, illi minn għandu 4x4, ġviri mux karotza normali, għax inkella. Le, le, le. Il-sinifikat taħħa jintilef xie ftit. Jintilef, fil bħal tal-bike ride, jek tmur karotza ma ta' mizzi, jek tkun daqxej fil-nofs. Għanna zewċ affarijiet oħra kombinazzjoni għal-nobli wkoll. Fil-pipeline? Iva, nistan semmiħom. Mela, le? Wahda fil-16-17 ta' novembru ġewwa ħalluqa. Mbagħad għandna xi ħaġa se tkun l-ewwel darba u nistieden minn għandu Land Rovers, biex minnu l-klab tagħna, minnu membru, minn mhux membru, eċetera, jingħaqad magħna ġewwa Pembroke għal Halloween. Sellibsu il-karozzi ta' Halloween. Xi ħaġa interessanti, ġifieri qed naħdmu mal-organizzatur Pembroke taf li ssir dik sabaħa ħafna. U aħna ovvjament ġejna mistiedna l hemmhekk ġifieri. Nieħu nitkellmu miegħek James mela. Nerġgħu nintaqgħu mhux problema. Nerġgħu nintaqgħu. Grazzi James, interessanti bħal dejjem ngħaddu għall-aħħar partita tagħna fejn ikollna il-Gordon biex nitkellmu dwar safety dwar il-muturi. Wasalna l-aħħar parti tagħna, parti li tkellmu dwar is-safety u llum żgur nitkellmu dwar safety għaliex aħna nġibulkom helm ġgiegel bwiet u ħafna affarijiet u kif wieħed joqgħod attent kif jesu. Oġġett ma ġibna xejn però xorta fuq safety ħa nitkellmu. Però għandna jeżistu, jeżistu jew ma jeżistux? Safety courses. Safety courses, iva. Illum ġo Malta jeżistu wkoll safety courses li ħa ngħidlek inti li għaddejt mit-test huwa tajjeb. Però xorta waħda ma tlajċ dak il-level il-fuq li inti ħa terġa' tkun safe iktar għalik innifsek. Jiġifieri safety courses tal-muturi biex. Tal-muturi, tal-muturi biss. Jappellaw għall-istess għall-karozzi jew le? Le, naħseb iktar. Nimmaġina jeżistu tal-karozzi, però jiġifieri. Però differenti. Billi biker naf tal-muturi. Għandek raġunu. Tajjeb. Ifimni, jekk konsistu, kont ħan nitkellem daqsxejn fiex jekk konsistu. Fennaf, ġibta hawnhekk lista quddiemi biex ma ninsa xejn minnhom. L-ewwel waħda fuq l-speed. L-speed kemm hu perikolus. Issa, l-speed jista' jkun ta' periklu, mhux ġa speed aċċessiv biss, li kulħadd jaf li ta' periklu, però wkoll l-speed ma tkunx flowing biżejjed ma' triq. Li inti tkun għaddej bil-mod fi triq. U wkoll periklu? Wkoll ta' periklu, ovvjament jgħaddu l-karozzi kollha minma ġembek jistgħu rossu kiġver inti trid tkun safe trid tkun flowing fit-triq. Mod partikolarment tkun għaddej fuq lejn ta' barra. Ekku, hawnhekk it-tieni waħda kont ħan nitkellem fuq pożizzjoni fit-triq. Anticipajtek. Anticipajtni. Fejn suppost toqgħod? L-istess, fuq naħa ta' ġewwa ħażin, fuq naħa ta' barra ħażin ukoll. Jiġifieri, plus li mbagħad hemm angalatura wkoll li minn ġol mera inti ma tidirx tal-karozza. Jiġifieri, titgħallem li inti fejn għandek toqgħod suppost mhux in-naħa eżatt ta' wara tal-vettura imma toqgħod ftit ħanejtek forsi 60% ta' triq hemmhekk il-pożizzjoni eżatta ħalli hu jaħkmek minn fuq il-mera tan-nofs jew inkella fil-mera tal-ġimb ukoll. Mela, immorru fuq affarijiet oħra, mutur għal-livell ta' sewqan li inti mhux ġast għax jogħġbok għadek iġib il-liċenzja jogħġbok mutur sportiv huwa tajjeb għalik, għax sabiħ għal-għajnejk forsi mhux ta' sejf għalik. Mim qatt ma saq mutur ħadd materjalizza li magna tal-mutur daqshekk żgħira daqshekk kompatta però brake horsepower għolja. Illum il-mutur inbidlu minn ta' qabel. Ekku, mela inti li ssuq u għadejt mill-liċenzja ma jfissirx li ġbart l-esperjenza kemm suppost. L-esperjenza ġiba biss bil-kilometri. Iktar ma tagħmel kilometri fi triq il-verità hemmhekk toħroġ l-esperjenza. Hawnhekk noqgħod spunżar Gordon permettili li anke daw li jġibu l-liċenzja ta' 10 euros jiena nemmen li xorta jrid ikun daqs. Ta' 10 hours mhux ta' 10 euros. Ta' 10 hours, skużaw. Tal-125. Xorta għandek bżonn daqs esperjenza aktar. Nemmen okej għandek il-liċenzja ma' għal-mux. Mhux kulħadd għandu l-istess abilità, x'nemmen li hawn min forsi qas għandu bżonn l-10 sigħat. Però min qed jieħu l-10 sigħat
u jinduna li mux bizzejet, ċert li l-iskejjel jaċċettaw li tagħmel il-kors ftit itwal ħalli tkun sejfa li kien nifsek. Next. Mela, next. Motur għal-level ta' sewqan tiegħek diġa għadna li ifimni jeżistu moturi brake horsepower baxxa iktar komdi u iktar safe. Nemmen li inti ma tistax taqbeż it-taraġġ kollu minn isfel titla fuq imma trid titlaħa tarġa-tarġa. Aw min biex ma jifranka daqsxejn il-flus li jidu li issa nixtru motur biex imbagħad nerġa' nbihu. Però jekk inti mort mal-ewwel għall-aħjar motur li l-isbaħ motur fajnejk, forsi ħadd xi tkaxkira u imbrajt kollox u spiċċajt li d-dilizzju tliftu. Jiġifieri nemmen li l-fluss ma tonfqhomx ta' xejn step by step huwa the way forward. U taf tista' tweġġi serjament ukoll. Ekku. Mela, tispezzjona l-motur tiegħek. Il-safety courses juruk ukoll li inti daħlulek ġa moħħok li inti mhux ġast qomt fil-għodu startajt il-motur u tlaqt. Il-katina x'kundizzjoni hi? Żejt ġol l-magna għandek, fuel, ġa tank, il-brekijiet, id-dawl, naħseb dawk l-affarijiet l-elementi jridu jidħlu ġo fik li inti awtomatikament durhom daqsxejn biex tkun taf kemm inti sejf fit-triq. Mela, tilbes ħwejjeġ adattati. Hawnhekk Malta sfortunatament naraw ħafna bit-t-shirts u bis-sandli. Ġej sajf u naħseb illi veru, sew qed. Is-safety totalment ma ħasbux fija. Hawnhekk Malta xi kultant narana għadna ftit lura fejn tidħol safety, però rridu nitgħalmu kif tagħmlu pajjiżi oħra ikbar minna li s-safety should become first. Mela, jalmuk xi ħwejjeġ hemm adattati għas-sajf u għax-xitwa li ħanejtek ma sib l-ebda skuża li tgħid ma jeżistix. Eżatt. Mela, teduka il-passiġġier. Xi ħaġa li inti sibtil xi ħadd, ejja jidur dawra miegħi, però qatlu jew qattilha kif għandek tiħendilja l-mutur ma fejn għandek iż-żomm. Mal-ewwel break ħajispiċċaw il-piece kollu fuqek, qatlu jew qattilha mal-kantuniera kemm għandek kif għandek titmejjel mal-mutur, jew ħadd idritta u ħadd iġbed in-naħa l-oħra. Jiġifieri, ċertu affarijiet points li ċerti li inti l-instructor ikun qed jgħallmek dawn l-affarijiet li inti awtomatikament ħadthom xtobthom at the back of your mind. Eżatt, ġina kien titellajt il ġaħat li forsi ħajt l-ewwel darba għandek tajlu, isma, ġilir kif mutur, taf ma fejn għandek iż-żomm, taf li jekk ħanaqla daqsxejn bis-saħħa taf tmur lura mela dawk huma. Hawnhekk Malta x'in jasal l-accident u mbagħad ikun too late. Wara kulħadd ikun bravu. Però dawn l-affarijiet, dawn is-safety courses wieħed jista' jidħol fil-Google, jiggugilja. Nistgħu nużaw għall-kelma Google għamilna kors foqek jiena wkoll. Ma x'għandi tidħol fil-Google u tfittex daqsxejn imma jeżistu safety courses fuq muturi. Grazzi Gordon, ma nafx hekk hemm xi ħaġa wara li nsinhom ma jgħidil il-points kollha. Importanti ħafna. Ħodu ħsieb ġejjes sajf, protezzjoni dejjem l-ewwel. Qabel ma ntemmu l-edizzjoni tagħna xtaqt infakkarkom li jekk tliftu l-ewwel parti tagħna hemm tistgħu titlu on demand minn hawn u ftit tas-sigħatura u terġgħu tiraw on the road bil-kwiet kollu kemm tridu intom. Nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin għal programm ieħor on the road.